Dimmiex l-ewwel darba li dan l-abbozz ta' liġi li l-Gvern qal li se jagħmel parti mill-liġi aktar wiesa' dwar il-koabitazzjoni ġie pospost. Oriġinarjament il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien wiegħed li din il-liġi kellha tidħol fis-seħħ sal-aħħar tal-2010. Sena wara wiegħed li dan kellu jiġri sal-aħħar tal-2011. Lura fl-1998 din kienet anki weda tal-Partit Nazzjonalista fil-manifest elettorali għall-elezzjoni ġenerali li saret dik is-sena. Fi sqarrija l-LGBT Labour qal li huwa ta' diżappunt li għal darb'oħra il-Gvern ta' Gonzi PN għażel li jipposponi dan l-abbozz ta' liġi. Dan wara li l-Ministru tal-Ġustizzja Chris Said ta' garanzija li dan l-abbozz kellu jittella d-diskussjoni fil-Parlament sa mhux aktar tard mill-aħħar ta' April. LGBT Labour tisħaq dwar l-importanza tal-ugwaljanza għal rigward ta' familji u koppji tal-istess sess u li dawn għandhom jingħataw l-istess drittijiet daqs kull koppja u familja oħra rikonoxxuta bil-liġi.